xi qabelkom ħalli Merħba sinjuri, dan huwa Shooter is-sif fil-għaxija u llum ħanitkellmu dwar il-kannabis. Taf lilha mill-21 li daħlet? U ħanibdew, ta' ħanibdew, għax ma neħdulek xejn tajjeb. L-ewwel mistoqsija, meta bdejtu fl-2021-22, x'kienet il-missjoni tagħkom bħala aġenzija? Ara l-Arok ġi stabbilita biex iżżervi żewġ irwoli primarji, dak regolatorju fejn tirregola assoċjazzjonijiet liċenzjati sabiex jikkultivaw u eventwalment jiddistribwixxu kannabis li tkun naddifa minn kull kontaminazzjoni jew imbarazz ieħor u l-irwol edukattiv fejn nagħmlu kampanji ta' edukattivi kemm ta' prevenzjoni u anke ta' harm reduction. Fil-fatt waħda mill-affarijiet illi ġieli smajnik tgħid hija li l-aqwa mod kif tikkonsma l-kannabis huwa billi ma tikkonsmahiex. L-Arok ma ġietx stabbilita biex tippromovi u tinċentiva l-kannabis, l-Arok hemmhekk sabiex isservi bħala miżura effettiva ta' harm reduction jekk hemm xi ħaġa li l-Arok tippromovi huma dawk li aħna nsejħulhom healthier choices li jagħtuk natural highs bħal huma l-isport. Għalfejn taħseb li kien hemm bżonn din il-liġi? Ara din il-liġi saret f'kuntest fejn kellek numri li jindikaw li kellek sezzjoni mdaqsa tal-popolazzjoni Maltija li għamlu użu mill-kannabis. Kienu jagħmlu użu mill-kannabis u jirrikorru biss għas-suq illegali għat-traffikant ta' droga. Allura dik ir-realtà ma setax tiġi injorata, tiġi mitfuqa taħt it-tapit u ridna noħolqulhom spazju siguru kontrollat ta' minn fejn ħajottienu kannabis li tkun quality controlled, quality tested u li allura tbedek il-bot mir-riskju u l-perikli ta' suq illegali traffikanti ta' droga. Ħadmet il-biċċa xogħol ġifieri naqset il-ħaxixa mixtieq fuq l-idej biex niftehmu. Ara li wieħed ikollu numri preċiżi jekk u kemm naqset mill-black market jaf diffiċli għaliex kif taf is-suq illegali huwa legali minn nifsu u jopera fil-moħħbi. Però li nista' ngħid huwa li preżentament għandna madwar 3000 ċittadin resident Malti u Awġi illi siebħu f'waħda minn dawn il-Cannabis Harm Reduction Associations u li allura fejn qabel kienet jirrikorru biss għand ħalq it-traffikant ta' droga issa għandhom spazju siguru kontrollat ta' minn fejn jistgħu jitbedu minn dawk ir-riski ta' qabel. L-Arok tagħti liċenzja lill-assoċjazzjonijiet non-profit. Għaliex bla profit? Għaliex ir-riforma ma rriditx toħloq niċċa ekonomika ġdida ta' fejn wieħed jista' jagħmel profit. Il-ħsieb primarju kien li din isservi bħala miżura effettiva ta' harm reduction u allura l-fokus primarju dejjem kien l-utent iċ-ċittadin li jixtieq jagħmel użu responsabbli tal-kannabis. Sewa, u x'inhu mar-regoli li dawn laqdiet imma mbagħad iridu jimxu magħhom? Ma jistgħux jiddistribwixxu kannabis li ma tkunx ġiet ittestjata u li allura ma jkollix ċertifikat li dik hija nadifa mill-kontaminazzjonijiet jew imbarazz ieħor u li fih dan dawn l-assoċjazzjonijiet ma jistgħux jisibu bħala membri tfal minuri u inkella wkoll turisti. U inti tista' ġib miegħek fl-għaqda jew bil-fors ġifieri tista' ġib miegħek mid-dar? Le, il-kunċett jaħdem illi l-assoċjazzjoni tikkultiva hija miż-żerriegħa sal-prodott finali taħt regolamenti stringenti u rigorużi u dik il-kannabis, il-prodott finali jiġi distribwit mill-assoċjazzjoni. Bħalissa hemm 8 assoċjazzjonijiet sewwa, beħsibkom eżidu iktar. Ara preżentament għandna 19 liċenzja operattiva li minnhom 13 bdew jiddistribwixxu l-kannabis. Ir-raġuni hija li inti l-ewwel jibdew joperaw, jibdew jikkultivaw l-ewwel ċiklu ta' kannabis u ma jistgħux jibdew id-distribuzzjoni sakemm inti jkollok prodott finali. Ġifieri dik hija d-differenza bejn dawn in-numri. Nista' konfermalek ukoll li hemm numru ieħor ukoll ta' assoċjazzjonijiet li qegħdin in the pipeline sabiex jingħataw liċenzji huma wkoll. Issemmu ħafna safe spaces. Xi tridu tgħidu bihom daw is-safe spaces? Aħna meta nsemmu l-kelma safe space nifhmu li qed nagħtu spazju siguru kontrollat lil min jixtieq jagħmel użu responsabbli tal-kannabis u jixtieq fil-proċess jitbiegħed mir-riskju l-perikli li jġib miegħu it-traffikant ta' droga. Meta nsemmu safe space, forsi tkun qed tirreferi għal fatt li qed nesploraw li nintroduċu l-kunċett ta' on-site consumption, fejn allura jkun jista' jsir il-konsum tal-kannabis fuq il-post ħalli ġi assigurat dak li qed jagħmel konsum f'ambjent siguru kontrollat. Jekk ħajnqala bżonn ta' assistenza medika min ħajkun hemmhekk ħajkun trenjat biex jagħtik l-aħjar assistenza. Is-sintetik ovvjament, ja sintetiku ma taqax taħtkom, hemm xi ħsieb li b'xi mod tiġi legalizzata u kontrollata? Assolutament li anzi fl-emendi riċenti li għamilna fi proċess leġislattiv fil-Parlament daħħalna fil-emendi tal-liġijiet ta' droga punt ċar li jgħid li l-synthetic cannabis hija konsiderata bħala droga narkotika u allura minn ħaj esporta, jimporta jew bieħ tali prodotti sintetiċi hemmhekk ħajkun jesponiru għal proċeduri ġudizzjarji ta' traffikar. U għalmejn qed jarana hija perikolużissima żewwa, ġifieri tbedu minnha. Meta daħlet il-liġi tajjeb, aħna konna tista' tgħid l-ewwel pajjiż fl-Ewropa, mhux hekk?
U ma nafx kienx promozzjoni ta' dak iż-żmien, imma kien jingħad li aħna bħala pajjiż ħajimxu wkoll fuqna. Vera qed tiġri l-ħaġa qed jikkupjaw daqsxejn x'qed nagħmlu ma nagħmlux. Tant kemm ir-riforma kienet robusta u ħanejdu hekk illi tagħmel sens, illi kellek pajjiż kbir bħal Ġermanja li f'ħafna mill-istanzi nidolizzaw forsi anke aħna bħala poplu, illi tista' tgħid għamlu copy and paste tal-liġi tagħna. Wara disgħu ħaqq waħda. Irrispondejt nasew għandek badge għax kont on target, tajjeb. Suġġett kompless, pero spiegajtuna f'dettal tajjeb ħafna. Provajt mill-aħjar. Jekk flok ġew tidul xi ħadd ieħor jispjegana affarijiet differenti, forsi daqsxejn komplikati fi ftit ħin, ibatunna hawnhekk. Naraw.